Dakken għar ġess, int għajna, int għajna u għek, f'temna biex nġu għawek, jink ġess ksibt biex namel xie mezz ta' xol. Umbat, hej minnom ġan għalli li għanna nintaqaw il-belt, f'temna biex nintaqaw il-belt u għol dak il-lejl. Literalment xejba kelli ideja ġest għallinna jew il-ħanut, umbat wara ħammurru l-belt, ħammurru niklu, burgering, għatlu għarrajt. Le, aħna għamorna ġest biex neħdu drink u niklu, ġifiri u jkellimna u nitkellmu bħala tim biex nibdew din avventura flimkien ġdida. Għadna kolla bħala l-tsej grupp wieħed, ħadd ma kien jaf eżatta x'inhu jiġri. Eżatt għazzat qabel ħanordnaw, qabel ma bdejna għalina it-trejs, neħku għomx, tmissu għomx. Aħna d-norrajt, jenet, forse xie regola ġdida, ma nafxini. Issa xie nepoġġi ta' kullħat, tistaw taraw. ċbija, issa ma nistax. Għalpoġġi ta' Samantha, għatalek suba jgħal, bene, tistaw taraw, bil-kwiġbi. U xim wasal il-menu, għatt ok, xħan ordna, xħan ikol, jina mux dak kienem. U taħt għandek il-menu ta' drinks, jgħi. Xħanna? Il-menu ta' drinks taħt. All right. U taħt il-menu, letteralment, il-licenzja kienet għamlej. Għamlejja! Għamlejja! When I read license, that he had a genuine man. Oh, Dio, look at the Shapiri, and the impression of the people who are in the house. I was in the house for a year. I was in the Kienet sorbiza kbira ħafna, għerfajna dak il-menu, għajna il-licenzja taħtu. Kienet fisser ħafna li ma. Happy birthday kienet ċaħġa li ma konniex qed nistenna u ħadd minna speċjalment jiena xina vera nagħmilhom big bar xi kultant l-affarijiet għal min jafni. Kienet naħseb waħda mill-iktar sbaħ momenti ta' ħajti għax fl-aħħar waslet nista' nibda nfinġi fuq il-nies.